Malli xi ħadd isemmi l-isem ta' Marcel Pisani, wieħed mill-ewwel jiftakar fil-ħidma kbira li jagħmel għas-settur tad-diżabilità, tant li ddedika ħajtu biex ġenituri ta' tfal b'diżabilità jingħataw il-wenz. Kull min jisemmi l-Marcel u ta' daqsi ħanajdu hekk, għax il-ġodda forsi ma jafux. Ħossu naqra kemm kien jaħdem hawnhekk. Dak kien joqgħod ġewwa u barra, kollox kien jipprova jara xi jagħmel biex ikun aħjar. Illum, għalkemm Marcel Pisani m'għadux magħna, il-ħidma tiegħu għadha tgħix f'dar il-Kaptan. Anke għal fatt li huwa wieħed mill-fundaturi ta' din id-dar li toffri servizzi ta' respite lil persuni b'diżabilità kif ukoll sapport lil familji tagħhom. Iżda aktar minn hekk, ħidmet Marcel Pisani llum reġgħet ġiet infakra hekk kif ġie inawgurat ġnien fl-istess dar li propju iġib ismu. Almenu sab, alla volja wara mewtu li dal-ġnien qed jintuża minn persuni b'diżabilità għal-relaxation tagħhom. Dan l-ispazju miftuħ waħda ġdid sar b'investiment ta' €9,000,000 mill-Gvern, fejn ix-xogħlijiet inkludew id-disinjal mill-ġdid ta' dan l-ispazju miftuħ, tħawwil ta' numru ta' siġar u arbuxelli, pavimentar ġdid li jixra il-post u anke inħolqu passaġġi madwar l-ispazju miftuħ. Dan kollu u komplementat b'amara ta' barra u tamir modern ieħor ta' rikreazzjoni u eżerċizzju. Iċ-chairperson ta' dar il-Kaptan Martin Saliba spjega li mal-240 persuna b'diżabilità se jkunu tigawdu minn dan l-ispazju miftuħ ġdid. Illum qed naraw ix-xogħol ta' tisbieħ u ta' żieda fis-servizzi biex iġnien ikun ukoll parti mill-ambjent ta' din id-dar. F'ċerimonja tal-inawgurazzjoni, is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia qal li dan l-ispazju huwa ġest simboliku u konkret li juri kif il-politika tista' tkun tassew umana meta tpoġġi d-dinjità tal-persuna fiċ-ċentru ta' kull deċiżjoni. Wedna il-residenti kif ukoll il-management ta' din id-dar illi nagħtu spazju miftuħ u aħdar għal persuni b'diżabilità, 240 persuna li jiffrekwentaw din id-dar li tagħmel xogħol imprezzabbli b'risq dawn in-nies. Il-proġett ta' riġenerazzjoni ta' dan l-ispazju miftuħ fil-qalba ta' dar il-Kaptan jifforma parti minn katina ta' proġetti ta' spazji miftuħ oħrajn li d-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi qegħdin jaħdmu fuqhom madwar il-pajjiż, fosthom żewġ spazji miftuħa f'Ħażebbuġ u oħrajn fil-Mosta, l-Imqabba u Ħarkirkop.